L-aħwa Giorgio u Alfred De Giorgio qed jinsistu li għandhom informazzjoni diretta u mhux hearsay illi turi l-involviment ta' mandant illi kien Ministru tal-Gvern u ta' Ministru ieħor tal-Gvern preżenti f'każi separati fejn ġie kommess reat serju ħafna. Dan intqal fi stqarrija maħruġa minn William Kuxkieri, l-avukat taż-żewġ imputati. L-aħwa De Giorgio fakru li għamlu talbiet lill President tar-Repubblika sabiex jingħataw maħfra presidenzjali ħalli jagħtu l-informazzjoni kollha li għandhom in konnessjoni fost l-oħrajn mal-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Min-naħa tagħhom l-aħwa De Giorgio qed jibqgħu jinsistu li huma għandhom ismijiet ta' persuni prominenti illi fil-konfront tagħhom la qed tieħdu passi u lanqas ingħataw xi maħfra presidenzjali, illi jfisser illi referenzi tal-aħwa De Giorgio mhumiex għal Jorgen Fenech jew Melvin Tewma, iżda persuni oħra li possibilment huma imdaħla f'dan l-assassinju. L-avukat Kuxkieri qed jgħid illi l-aħwa għadhom ma rċevew l-ebda komunikazzjoni wara t-talbiet magħmula minnhom meta huwa mistenni illi tali talbiet u l-informazzjoni li jistgħu jagħtu għandhom jiġu trattati b'serjetà u b'speditezza. Huma kienu u għadhom serjament imħasba dwar kemm it-talbiet tagħhom jistgħu jiġu kkunsidrati b'serenità u b'ġustizzja għaliex teżisti almenu l-possibilità attwali ta' konflitt ta' interess f'dawk li skont il-liġi għandhom jagħtu r-rakkomandazzjoni tagħhom għal tali talbiet, jiġifieri il-membri tal-Kabinett. Dan joħloq tħassib ukoll jgħid l-avukat Kuxkieri dwar jekk il-verità kollha issir magħrufa.